Filwaqt li l-konsultazzjoni pubblika dwar l-Ewtanasja Volontarja Assistita ntemmet uffiċjalment fit-2 ta' Lulju li għadda, is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali NDLUL flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi Rebecca Buttigieg iltaqgħu mal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku Soċjali l-MCESD biex jiddiskutu s-suġġett mal-imsieħba soċjali. Din id-diskussjoni servit bħala mudell ta' kif l-MCSD jista' jiffaċilita dialogu soċjali fuq suġġetti ta' pis sensittiv u etiku waqt li jiġi enfasizzat ir-rwol kruċjali tal-imsieħba soċjali bħala vuċi plurali, responsabbli u impenjata fil-proċess ta' tfassil tal-politika pubblika. Dr. Ellul faħħar id-diskussjoni produttiva li seħħet fl-MCSD u nnota l-attivizmu tal-imsieħba soċjali u dialogu kostruttiv li tqajjem. Qal li l-Gvern f'dan kollu għandu rwol kruċjali dak li qajjem diskussjoni dwar suġġetti sensittivi bħal dawn u jaffettwaw direttament ħajjet in-nies. Sodisfazzjon innotajt l-attivizmu tal-imsieħba soċjali u dak li rridu aħna bħala Gvern li jibqa' jkollna dialogu soċjali attiv, wieħed dinamiku fejn niġu hawnhekk u kulħadd jesprimi l-opinjoni tiegħu anke mill-lat professjonali biex pajjiżna dan id-dialogu jibqa' wieħed b'saħħtu u b'mod konkret jagħmel differenza fis-soċjetà tagħna. Matul il-preżentazzjoni tagħha s-Segretarju Parlamentari Buttigieg saħqet li din il-konsultazzjoni għanqlet diskussjoni serja u importanti fil-pajjiż tant li waslet biex jinġabru eluf ta' sottomissjonijiet. Smajna l-opinjonijiet tagħhom dwar id-dokument li propona l-Gvern u hemmhekk irnexxielna nagħmlu diskussjoni matura u sana li tirrifletti s-sensitività tas-suġġett. Għaldaqstant bħala Gvern bħalma wedna fil-manifest elettorali ser inkomplu għaddejjin din id-diskussjoni sabiex tassew naslu għal deċiżjoni li tirrifletti s-sentiment tan-nies. Iċ-Chairperson tal-MCESD il-Perit saħaq li f'din il-laqgħa tal-MCESD ġie indirizzat dan is-suġġett sensittiv fil-preżenza tal-istess kumitat li ħaddem fuq il-White Paper. Tenna li d-diskussjoni offrit spazju lill-imsieħba soċjali biex ilkoll jesprimu l-pożizzjoni tagħhom waqt li wkoll ipproponew tibdil jew titjib fil-proposti. Diskussjoni kienet twila, dettaljata, riċerkata. L-imsieħba soċjali kellhom l-opportunità biex jippreżentaw wieħed waħda il-pożizzjonijiet, l-opinjonijiet ta' xi tfisser di għal nies li jirrappreżentaw kif ukoll suġġerimenti ta' kif dak li tiġi propost jista' jiġi mtejjeb jew mibdul. Sa dan it-tant dan il-proċess ta' dialogu mal-imsieħba soċjali kompli saħħaħ l-impenn tal-Gvern biex jismaw jifhem il-perspettivi varji fis-soċjetà. Id-dokumenti ppreżentat mill-Gvern kif ukoll materjal ieħor relatat jistgħu jiġu aċċessati minn fuq is-sit facts.gov.mt.